Eletta t-tieni kandidata tal-Partit Laburista u l-ewwel kandidata mara eletta għall-istess partit. Fl-ewwel reazzjonijiet tagħha qalet li hija sodisfatta ħafna b'dan ir-riżultat u ringrazzjat lil dawk kollha li tawa l-ewwel preferenza tagħhom. Fissret li apparti sodisfazzjon dan ir-riżultat għalija jfisser ukoll responsabilità biex tagħmel minn kollox għall-familji Maltin u Għawċin. Stqarret li ħadmet ħafna l din l-elezzjoni u kellha kampanja intensiva ħafna f'kuntatt kontinwu man-nies u stqarret li temmen li jekk taħdem għal xi ħaġa jkollok suċċess. Kienet ħaġa li ħdimt għalija, kuntenta llum il-ġurnata bir-riżultat u nattribwixxi dan il-riżultat għall-ħidma tiegħi imma anke għall-kuntatt man-nies għaliex nemmen li dik hija l-iktar ħaġa importanti u l-impenn tiegħi hu li kemm jista' jkun dejjem inżomm kuntatt man-nies, mal-familji, ma anke ma' dawk li huma involuti fl-industrija u anke l-ħaddiema. Hija saħqet li l-ewwel u qabel kollox se tkun qed taħdem fl-interess tal-familji Maltin u Għawċin. Imma li nifukaw ukoll fuq l-interessi tal-imprizi f'pajjiżna dak huwa qasam li interessani ħafna. Il-ħidma li permezz tagħha nistgħu naqsu l-burokrazija għall-imprizi u anki l-ħidma biex nikkreaw aktar opportunitajiet tax-xogħol u anki l-mod kif jaħdem is-suq intern. Naħseb dawk huma oqsma li interessawni. Li ovvjament l-iktar ħaġa li tinteressani imma li nara li nifoka fuq dawk l-oqsma li jistgħu jkunu ta' ġid tal-pajjiżi u għall-familji tagħna. U fuq kollox xi jfisser għal Mirjam Dalli r-riżultat li kiseb il-Partit Laburista f'din l-elezzjoni. Fuq bażi ta' partit sodisfazzjon kbir għaliex dak li għamel il-Partit Laburista f'dawn l-ewwel 14-il xahar ingħataw l-approvazzjoni mill-poplu Malti, rridu nżommu saqajna mal-art u aħna impenjati li dak li għamilna inkomplu nsaħħu ħal-ġid tal-Maltin u l-Għawċin sew lokalment u anki fil-for Ewropej.